Se tkun Desiree Grek li għat l-xhur li ġejjin isservi bħala sindku ta' Birkirkara. Dan wara li fl-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista ġab maġġoranza ta' voti għalkemm fil-laqgħa ta' tlieta baqa' ma ntlaħaq ebda qbil finali u allura kellha tiskatta il-liġi. Skatta il-proċess tal-liġi li jgħid li l-iktar persuna li ġabet voti mill-iktar partit politiku li kiseb voti fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali għandu jmexxi u għandu jassumi l-funzjonijiet ta' sindku l-istess il-viċi sindku għal dawn it-3 xhur li ġejjin. Desiree Grek spjegatilna li hemm numru ta' affarijiet li l-Kunsill se jkun qed jiffoka fuqhom fosthom l-indafa u s-sigurtà li huma żewġ affarijiet li qed jinkwitaw lir-residenti. Grek saħqet ukoll li bħala sindku flimkien mal-kunsillieri kollha se jkunu qed iżommu kuntatt kontinwu mar-residenti tal-lokal. Se nagħmlu laqat mal-nies triq jekk hemm bżonn bib ħanduru jiena u il-kunsilliera kollha għandhom jagħmlu l-parti tagħhom. Kulħadd ħajkollu id-dekasteru fejn jaħdem, ġifieri kulħadd ħajitħalla jaħdem u kulħadd nemmen li għandu jagħmel ix-xogħol tiegħu. Intant 3 xhur oħra se jkun qed jittieħed vot ieħor bilan li jkun hemm qbil bejn il-kunsilliera kollha biex bekk ir-residenti Karkariżi kollhom dak li vvutaw għalih kunsill b'maġġoranza nazzjonalista.